Il-Korporazzjoni għax-Xogħol u t-Taħriġ li TC kienet waħda mill-korporazzjonijiet milquta f'Jannar li għadda meta l-Gvern kien kostrett inaqqas l-ispiża tiegħu b'4 miljun euro wara kalkoli mhux realistiċi fil-budget imħabbar f'Novembru. Il-Gvern kien naqqas 163,000 euro mill-budget allokat lil din il-korporazzjoni. Nhar il-Ħadd fin-Naxxar il-mexxej Laburista Joseph Muscat żvela li hemm inċertezza f'numru ta' skemi għall-ITC. Il-ħamis filgħodu l-ITC ħabbret li l-iskemi Training Aid Framework u Employment Aid Program ġew sospiżi temporanjament. L-ITC qalet li s-sospensjoni se tkun qed issir għaliex il-budget allokat għal dawn il-proġetti jintuża. Dawn l-iskemi jintużaw għal taħriġ tal-ħaddiema u permezz tagħhom jinstabu impjiegi lil persuni żvantaġġjati u lil persuni b'diżabilità. L-ITC nifisha qalet li minn dawn l-iskemi ibbenefikaw mal-25,000 persuna.